Id-distak bejn Balzan u Valletta fil-quċċata tal-klassifika tal-kampjonat BOV Premier baqa' dak ta' 3 punti wara draw ta' xejn b'xejn. Valletta kienu deċiżament l-aħjar tim fil-ground kif kienu superjuri, iżda ma rnexxilhomx isibu xibka problema li qed ikollhom f'ħafna mill-partiti. B'dan id-draw marru l-aħjar minnu Balzan li żammew lill-isfidanti diretti 3 punti bot. Il-leaders ma kienux perikolużi fil-logħba aerazzjoni lejn it-tmiem ta' Kaljevic bit-tim ma jikkontrollax il-logħba kif forsi huma xtaqu. Fl-ewwel taqsima l-aktar li marru viċin kienu Valletta meta fl-24 minuta lob xut mid-distanza ta' Santiago Malano stampa mal-wifqa. Fit-80 minuta Balzan kellhom l-aħjar ċans għalihom meta Paul Fenek ta' ballun fit-tul minn free kick maġġel u Bojan Kaljevic antiċipa l-ħarġa ħażina ta' Bonello iżda d-daqqa ta' rastija għaddit fit-barra. Valletta setgħu skurjaw il-gow tar-rebħa 4 minuti mit-tmiem meta Michael Mifsud ħa vantaġġ minn żball ta' Steve Bezzina avanza iżda minn għada ideali konkluda barra. Il-logħba spiċċat fuq nota morre kif l-ewwel tkeċċa Milos Lepovic għal Balzan bit-tieni karta safra wara fawl fuq Rowan Muscat. Imbagħad fil-95 minuta kien hemm argument f'nofs il-ground bejn Kaljevic u Zerafa biż-żewġ setti ta' plejers jidħlu fl-azzjoni. Ir-referi għal Mario Sant wara l-karta safra liż-żewġ plejers kif ukoll lil Ljubomirak li iżda kellu karta safra diġà biex bekk Balzan spiċċaw il-logħba b'9 plejers. Madankollu kien tfadal ftit ħin biex Valletta jieħdu vantaġġ mis-superjorità numerika u l-logħba ntemmet fid-draw ta' xejn b'xejn.